fl-10 ta' Awwissu li għadda rċevew telefonata bl-aħbar li binhom għandu kanċer. Kienet bħansajjetta fil-Bnazzi. Kollox beda meta Zek Manġon, tifel ta' 8 snin, mar għand id-dentist għax kellu nejba qed tiċċaqlaq u saqaf ta' ħalqu minn fuq, għalhekk kien sarlu X-ray. Minn għand id-dentist it-tfajjel kellu jitieħed l-isptar Mater Dei, fejn hemmhekk sarulu xi testijiet oħra fosthom test tad-demm. Fi żmien ġimagħtejn ħalqu wiċċ it-tifel intefħu b'mod esaġerat, tant li kellha ssirlu biopsija. Sar magħruf li tfajjel mimli ħajja kellu kanċer aggressiv li affettwa kull parti tal-ġisem. Il-kanċer affettwa ħalq it-tifel kif ukoll infirixlu fl-istonku, fil-fwied, sidru, fon u f'partijiet oħra tal-ġisem. Minkejja n-numru ta' trattamenti li qed jirċievi t-tifel, Zek jibqa' tassew ottimist u l-fidi li għandu falla hija parti mill-kuraġġ li għandu biex jiġieled din l-isfida. Zek, Claire Manġon, tkellimna b'kuraġġ ta' sur. Ovvjament jiġu momenti fejn ma tkunx faċli, għal-fatt li konkluda minn mar-raġel, ma' żewġ l-oħra, hija diffiċli, però dejjem nitlob l-enerġija u kuraġġ biex niffaċċja sitwazzjoni kif nista'. Minkejja li l-imxija tal-coronavirus firdet lil Claire u Zek minn mal-komplament ta' familthom u sħabhom, huma sabu l-faraġ fil-persuni l-oħra li bħalhom ukoll jinsabu f'Rainbow Ward mifrudin minn mal-eżijiet tagħhom. Pupu tal-infant fidu li taw ħutu, Zek għadda messaġġ ta' kuraġġ li tfal oħra u persuni ferm akbar minnu li jinsabu għaddejjin minn xi saram. Rest in God, run and be brave.